Aktar deċiżjonijiet li juru biċ-ċar kif il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista missew il-qiegħ. Fl-aħħar ġranet numru ta' persuni rċivew ittra ġewwa djarhom mingħand il-Partit Nazzjonalista jitkarrab għal flus biex isolvi xi ftit is-sitwazzjoni preżenti. Fl-ittra firmata mis-Segretarju Ġenerali Chris Said u li nbatet lil numru ta' familji madwar Malta u Għawdex jingħad li l-partit għaddej bi proċess ta' riorganizzazzjoni biex fost l-oħrajn iġib il-finanzi tiegħu fuq bażi soda. Dan biex il-partit jorganizza ruħu, ikun b'saħħtu u inklusiv. Għaldaqstant, tkompli tajt l-ittra, il-Partit Nazzjonalista qed ivara inizjattiva ġdida fejn qed jitolbu mingħand in-nies donazzjoni regolari mill-lest joffri d-donazzjoni irid jimla formola li qed tintbagħat mal-istess ittra. Minn barra din l-inizjattiva l-Partit Nazzjonalista għaddej ukoll bi skemi oħra ta' ġbir ta' flus. Sorsi infurmaw il-One News li uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista qed jidentifikaw u javviċinaw attivisti nazzjonalisti biex jagħtu id-donazzjoni tagħhom f'ammonti ta' bejn 100 euro u 500 euro. L-istess attivisti qed jintalbu wkoll li jsibu 10 minn nies kull wieħed li jkunu lesti jagħtu iktar donazzjonijiet għall-Partit Nazzjonalista. Il-kriżi finanzjarja fid-Dar Ċentrali ħarġet pubblikament wara l-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda fejn għad li djun tal-Partit Nazzjonalista il-laħqu miljuni ta' euro. Fl-aħħar jiem l-impjegati part-time tal-Midja Nazzjonalista rċivew ittra ta' tkeċċija u ntqallilhom illi dan qed isir mhux ħabba l-kwalità tas-servizz, imma minħabba ristrutturar. Fil-ġimgħa ta' qabel tkeċċew ukoll numru ta' impjegati mill-istamperija. L-eks teżorier tal-Partit Nazzjonalista Peter Darmanine ftit tal-ġimgħa ilu kien ħareġ b'idea li jippreżenta lil kap tal-Partit Simon Busuttil petizzjoni biex jinfetaħ ristorant fid-Dar Ċentrali u jgħin fil-finanzjament illi tant hemm bżonn.